Din is-sena Malta se jkollha numru rekords ta' turisti li żaru pajjiżna aqwa mis-sena 2019, is-sena ta' qabel il-pandemija u l-aħħar sena rekord għas-settur turistiku. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela meta kien qed jindirizza il-Konferenza Nazzjonali dwar it-Turiżmu organizzata mill-Malta Tourism Observatory. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru sostna li dan l-irkupru fis-settur turistiku u pożittiv. Dr. Abela innota li ċifri mill-Organizzazzjoni Dinjija tat-Turiżmu li ġew ippubblikati riċentament juru li t-turiżmu globali sela is-sena b'90% tan-numri tas-sena 2019 waqt li t-turiżmu fl-Ewropa se jkun ta' 94% tan-numri ta' 4 snin ilu qabel il-pandemija. Intqal li dan juri li ċ-ċifri turistiċi ta' pajjiżna se jkunu aqwa mill-medja bil-ħidma b'saħħitha li għamlet Malta f'dan is-settur. Sena li tisboq ir-riżultati li ksibna fl-2019 mhux biss kienet is-sena ta' qabel il-pandemija ma kienet ukoll l-aqwa sena li kellna fis-settur tat-turiżmu, il-prospetti għas-sena d-dieħla huma sbieħ immens, issa rridu nħarsu wkoll lejn l-isfidi l-ġodda f'dan is-settur. L-irkupru kwistjoni li għalaqni issa u għalaqni b'mod sodisfaċenti, issa rridu nħarsu lejn is-sostenibilità tas-settur illi ma nifukawx biss fuq il-volumi imma li nifukaw fuq il-kwalità tat-turiżmu, l-kwalità ġiba billi wkoll toffri prodott li huwa wieħed aħjar. Jiġifieri inutli nitkellmu fuq turist illi huwa ta' aktar kwalità ma nofrulux il-prodott li jattiraħ lejn pajjiżna. U x'inhu l-prodott li jattiraħ huma l-karatteristiċi ambjentali tal-pajjiż, il-lukandi li nofru, il-ristoranti li nofru, prodott holistiku li jġib dak it-turist aktar lejn pajjiżna. Ġifieri sfidi ġodda hemm naturalment, però nħarsu lejhom il-qudiem b'entużjażmu kif elibna l-isfida tal-irkupru nelbu wkoll dawn l-isfidi ġodda. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela sostna li Malta qabel kienet tiddependi fuq il-kompetituri tagħha biex tmexxi l qudiem dan is-settur. Iżda llum pajjiżna qed jitratta t-turisti is-sena sħiħa. Dr. Abela tenna li lan tal-Gvern u li Malta tkun destinazzjoni ta' attrazzjoni u ta' kwalità mill-aqwa. Il-Prim Ministru sostna li waħda mill-prinċipji tal-Istrateġija Nazzjonali għat-Turiżmu id-dik favur is-sostenibilità. Hawnhekk Dr. Abela semma il-bżonn favur in-neutralità klimatika u li jkun hemm bilanċ bejn it-tkabbir ekonomiku u l-benesseri soċjali u ambjentali. Dr. Abela sostna li dan ma jistax iseħħ biss mill-Gvern, iżda anke mill-privat u l-partijiet ikkonċernati. Semma l-eżempju tal-proġett tal-espansjoni mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li se jwassal biex it-turisti ikollhom esperjenza aktar ta' kwalità. Il-Prim Ministru Robert Abela tenna li dan is-sapport u vot ta' konfidenza lejn il-viżjoni ekonomika ta' pajjiżna kif ukoll imbassar li Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea is-sena d-dieħla. F'din il-konferenza tkellem ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo fejn tenna li f'dan iż-żmien tajjeb għas-settur turistiku għandna nippjanaw flimkien biex inkomplu insaħħu l-industrija li tmantni lill-eluf kbar ta' familji Maltin u Għawċin. Il-Ministru qal li t-turisti qed jiġu minn bosta pajjiżi differenti hekk kif l-aqwa suq dak Taljan jgħod biss għal madwar 20% tat-turisti li ġew f'pajjiżna.